bħala amministrazzjoni ġdida tal-MFA konna wedna li se nagħmlu investimenti importanti fil-proġetti tekniċi. Ovvjament ma konniex qed nistennew li sitwazzjoni straordinarja anke ta' pandemija bl-isfidi kollha li ġabet magħha konna se naslu din is-sitwazzjoni propju għal din in-Nations League. Imma konna qed nisperaw u l-objettiv prinċipali tagħna kien li fin-Nations League ta' wara din illi nkunu f'din il-pożizzjoni li nkunu kapaċi nerpu l-grupp. Issa la ġiet daqstant malajr, ovvjament, il-lejla l-partita, players perswas li se jagħtu kollox. Tfisser ħafna l-koll għal-pajjiżna għaliex il-pajjiż jingħaqad, il-football power joħroġ kollu u naħseb illi hija xi ħaġa sabiħa li Malta tiġġieled għal postijiet importanti bħal dawn għaliex nemmnu fil-potenzjal fil-livell tal-players tagħna dak li kapaċi jagħmlu t-technical staff mal-players tagħna biex prestazzjonijiet jibqgħu jkunu pożittivi u riżultati jibqgħu jiġu. Naħseb illi finalment l-Assoċjazzjoni tal-Futbol tittaħdem biex kemm jista' jkun toll il-livell ta' futbol f'kull livell, kemm fl-iżvilupp ta' grassroots, kemm f'dik il-pathway tal-youth development li finalment waslek għall-elit. U jekk l-elit jibda jtik ir-riżultat, naħseb illi hija importanti ħafna għaliex imbagħad f'kull livell ikun hemm dik l-aspettattiva li tajjeb inti illi l-pożittività twaslek biex tibqa' tirsisti għaliex nemmen illi importanti għal kif qabel illi għandu tim nazzjonali Malti u l-futbol f'pajjiżna jista' jikber u jevolvi aktar.